Bħal kull sena s-Segretarjat tal-Edukazzjoni Kattolika f'Malta joħroġ numru ta' regolamenti u kriterji għal studenti rifuġjati li jew huma jew xi ħadd mill-ġenituri tagħhom qegħdin ifittxu għażil f'pajjiżna u li juri x-xewqa li jattendu f'waħda mill-iskejjel tal-Knisja. Kriterja partikolari ġibdet l-attenzjoni tal-Gazzetta Torċa li ma' kriterja tajt li l-applikazzjonijiet huma miftuħa biss għal dawk l-istudenti li mhumiex fil-bżonn tal-appoġġ tal-Learning Support Assistance. Il-Gazzetta tirrapporta li skont konsulent legali tagħha din il-kriterja hija prima faċi diskriminatorja. Tlabna spjega li d-delegat tal-Arċisqof għall-Edukazzjoni Father Charles Malija. Dik is-sena kienet xi ħaġa ġdida, konna għadna ma nafux kemm se japplikaw dana, postijiet fl-iskejjel tal-Knisja huma limitati, m'għandniex postijiet għal kulħadd, mnaqqas għall-applikazzjonijiet mill-Maltin. Dik l-ewwel sena ma kenniex postijiet available biex nilqgħu tfal li huma bl-LSA. Il-Kurrikulu Minimu Nazzjonali jgħid li bħala dokument jimpenja lill-Istat biex jara li kull student jiġi provdut bl-aqwa edukazzjoni possibbli, irrelevanti mir-realtajiet u abilitajiet soċjali ta' dak l-individwu jew tal-familja tiegħu. Fil-preambolu ta' dan id-dokument hemm miktub li dan huwa dokument nazzjonali għax japplika l-iskejjel kollha tal-Istat tal-Knisja u indipendenti. Father Charles qal li l-Kurja se tirrevedi l-pożizzjoni tagħha. Issa qed nirrevedu dina il-regolament li kellna u minn din is-sena mhux se jkonnetta dan ir-regolament u se naċċettawhom mal-oħrajn jiġifieri l-istess li aħna nixtiequ nilqgħu lir-refuġjati huma kemm jekk għandhom LSA u anke li jekk m'għandhomx. Father Charles qal li sissa ma jidirlux li japplikaw tfal ta' rifuġjati li kellhom bżonn LSA u li d-domanda mhijiex kbira tant li s-sena li għaddiet il-postijiet li kienu riservati għal tfal rifuġjati ma ntlewx.